Fuq il-karozzi tal-linja qed ikun hemm sħana insapportabbli. Dan intqal fi stqarrija maħruġa mill-UHM Voice of the Workers fejn spjegat illi ilha għal dawn l-aħħar tleġġimat tilmenta mal-Malta Public Transport rigward isħana kbira li qed ikun hemm fil-karozzi tal-linja peress li mhux qed tinxtel l-arja kondizzjonata. Tantu hekk li f'ċertu ħinijiet it-temperatura f'dawn il-vetturi saħansitra kienet qed taqbes id-39 grad Celsius. L-UHM insistiet li din is-sitwazzjoni hija ta' riskju għas-saħħa u s-sigurtà mhux biss ta' xufiera tal-istess vetturi illi qed ikunu esposti għal dawn it-temperaturi għoljin għal sigħat sħaħ iżda anke l-passiġġieri. Jidher illi fl-aħħar jiem il-kumpanija kienet fetħet xi twieqi tal-istess vetturi iżda l-UHM qalet li dan ftit li xejn għamel effett u t-temperaturi fil-vetturi baqgħu għoljin ħafna. Għaldaqstant sabiex ikunu salvagwardjati x-xufiera u anke l-passiġġieri, l-UHM Voice of the Workers iddereġiet li x-xufiera membri tagħha sabiex jekk it-temperatura tal-karozza tal-linja taqbes 30 grad dawn għandhom jirrifjutaw illi jużaw dik il-vettura. Intant fi stqarrija bitweġiba għal dak li ntqal mill-UHM, il-kumpanija li topera s-servizz tal-linja qalet illi l-arja kondizzjonata qed tintefa' fuq istruzzjonijiet tal-awtoritajiet kompetenti.